Kemm temmen li din il-policy setejn biex aktar nisa jkomplu jiżdiedu fid-dinja tax-xogħol? Setejn bħalma għenet kemm it-teleworking, kemm il-child care centers, setejn tajjeb jingħad li mill-2012 lil hawn il-servizz pubbliku żied in-nisa fid-decision making positions, jiġifieri top positions tal-gvern, kważi rdoppjhom. Jiġifieri llum il-ġurnata qegħdin 48% tal-postijiet fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet huma okkupati minn nisa. U dalla kellna bżonn kwoti, ma kenniex bżonn ħlief li ikonna selection processes normali li permezz tagħhom jingħażel minnu l-aħjar. Jiġifieri is-servizz pubbliku meta jagħmel il-policies tiegħu, meta jiddaħħal benefiċċji, għalkemm jagħmilhom b'mod li jolqot kemm jista' jkun nies. Imma biex anki hu stess isib in-nies l-aħjar nies adatti biex jagħmlu ċertu proġetti biex jaħdmu, eċċetera, kemm biex jimpjegaw kemm biex imexxu. Mela allura bi proġetti bħal daw, ovvjament inżommu f'moħħna li kemm jista' jkun l-għażla tkun kbira. Biex l-għażla tkun kbira, allura tittamel dawk il-benefiċċji b'saħħithom biżżejjed li permezz tagħhom anke n-nisa ikunu jistgħu jaċċessaw is-servizz pubbliku bħala impjieg u bħala karriera. Il-pandemija għalmetna dwar l-importanza tista' tgħid tad-diġitalizzazzjoni. Id-diġitalizzazzjoni u dil-policy kif jimxu jitfid? Totalment. Jiġifieri fejn tidħol it-teknoloġija l-ewwel ħaġa li kieku ma investejniex mal-200 miljun f'6 snin fejn tidħol it-teknoloġija, investiment bla preċedent għas-servizz pubbliku fejn tidħol it-teknoloġija f'dawn l-aħħar 6 snin, kieku ma kienx jirnexxielna li bil-COVID is-servizz pubbliku jibqa' mutur li baqa' jaħdem. Fil-waqt li setturi oħra kellhom jieqfu, is-servizz pubbliku baqa' għaddej, baqa' joħroġ is-servizzi tiegħu, ma kienx hemm ilmenti fuq is-servizzi tiegħu waqt iż-żmien tal-COVID, u allura dak huwa xhieda li t-teknoloġija għenet bil-goff biex stajna nilħqu dawn il-livelli. Ovvjament fejn jidħol ir-remote working, jekk inti qed taħdem lil mill-offiċċju, hija ovvja li t-teknoloġija dak l-investiment li sar u oħrajn li għad iridu jsiru fl-istrateġija l-ġdida li ħirġa fi ftit ġimgħat oħra tas-servizz pubbliku se jkun hemm iktar enfasi wkoll fuq it-teknoloġija, l-investiment irid jibqa' bla preċedent fejn tidħol it-teknoloġija, fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali biex hemmhekk allura nużaw it-teknoloġija, nużawha b'mod li tkun ta' benefiċċju kemm għas-servizz, kemm għall-impjegat u kemm għall-proċessi li nagħmlu. It-teknoloġija tfisser li inti taċċessa aħjar kemm il-klijent, kemm l-impjegat u anke s-servizz fih innifsu l-proċessi fih innifsu il-proċessi ta' servizzi li ikonna. Permezz tat-teknoloġija jkun jistgħu jeqsaru u jsiru ferm iktar effiċjenti, kemm biex jintużaw u kemm biex jiġu aċċessati. Mela, ix-xogħol u fl-istess ħin għall-familja. Tkellimt dwar il-right to disconnect. Kemm tagħmel li kien pass importanti dan li ttieħdu? Kien pass importanti għax mill-istħarriġ juri ċar mill-istħarriġ li għamilna waqt il-COVID li diversi ħaddiema, diversi management tilfu il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Mela allura jekk tilfu l-bilanċ ridna nindirizzaw f'dil policy, jekk wieħed jara l-policy tar-remote working hemm ċaru tont li min ikun qiegħed fir-remote working u allura iktar hemm ċans il-flessibilità li ġġib ħinijiet itwal, allura ikun hemm id-dritt ir-right to disconnect. Ovvjament wieħed iħalli l-flessibilità bejn il-management u l-ħaddiema biex jiffinalizzaw huma min-naħa tagħhom il-ħtiġijiet kemm tal-ħaddiema u kemm tax-xogħol fih innifsu ngħidwa kif inhi. F'kull bidla li nagħmlu id-direzzjoni hija waħda ċara, id-direzzjoni li dejjem nagħti li bl-ebda mod m'għandu jiġi impattat negattivament is-servizz lill-klijenti.